warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħażen. Għal Ġesu importanti li tieħu bis-serjetà l-kliem tiegħu li wara kollox huwa kliem ta' mħabba, kliem ta' modrija, kliem ta' ħniena. Kultant aħna nasbu li l-kliem ta' Ġesu huwa ġebel li nistgħu ingaraw il-xulxin. U dan nagħmluh f'ismu u nippretendu li xi dehra tatna il-qawwa li niġġudikaw il-ħaddieħor li minn għalina aħjar minn ħaddieħor kemm inkunu mbedin mill-qalb ta' Ġesu meta nagħmlu hekk. U da kollu ma jsalvanix għaliex hu jridna li nibnu fuq il-blat. U l-blata taf x'inhi? Il-qalb ta' Ġesu. X'jiena nista' jkun li jkolli l-icing sugar kollu tajjeb u mmur pellegrinaġġi u l-Madonna tkellimni u l-qalb ta' Ġesu wkoll, imma ma jkollix imħabba, ma jkollix ħniena. Meta nitkellem fuq il-proxmu, joħroġ biss il-velenu tar-rabja u tal-mibeda. U kollox f'isem Ġesu. Ma nafkom.